Il-Gvern kien ħabbar il-proġett tal-White Rocks aktar minn sena ilu fil-preżenza ta' rappreżentanti għolja mill-industrija tal-isports. Kien qal il-White Rocks Sports and Leisure Village se jiġi jiswa 200 miljun euro u li se joħloq 800 impjieg ġdid. Konferenza li kienet issejħed baġla kif irrimarka wkoll il-Prim Ministru u li matula tħabbru idejat mhux konklusivi għaliex skont il-Gvern dak kien biss bidu ta' proġett li dwaru għadhom għaddejjin in-negozjati. Aktar minn sena wara iżda jidher li għad hemm problemi bin-negozjati għaliex baqgħu ma ġewx konklużi. Il-ġurnal The Sunday Times jikkwota kelliem mis-Segretarjat Parlamentari tal-Isports li jikkonferma dan u qal li l-kwistjoni se tkun diskussa fil-Parlament fi żmien li ġej. Dan il-proġett kellu jitlessa fi żmien 5 snin minn meta joħroġ il-permess sħiħ u huwa r-raba' proġett li semma sissa fi żmien 16-il sena mill-Gvern Nazzjonalista għal White Rocks. 16 sena ilu kellu jsir proġett turistiku li kien jinkludi lukanda terba' stilel, golf course, tennis courts, horse riding, sala tal-konferenzi u faċilitajiet għall-istudenti. Wara kien issemma li 6 konsorzji urew interess fil-White Rocks u f'April tal-2001 il-Gvern kien qal in-negozjati kienu ntemmu pożittivament u l-konsorzju magħżul qal li l-proġett se jibda jopera f'Ġunju 2003. Fit-tmiem l-2004 Lawrence Gunzi kien qal imbagħad li qed jikkunsidra possibilitajiet varji għal White Rocks. Il-proġett li ħabbar sena ilu għal White Rocks għadu fuq l-iskaffa, bil-post għadu mitlu u abbandonat.